kien madwar is-sena 1984. Meta l-eċċellenza tiegħu Monsis of Nicol Kawki avviċinana lina l-ispegolatriċi u talabni jekk nistgħux nagħtu daqqattejn f'din ir-rivista l-Ħajja f'Għawdex. U minn dakinhar il-qudiem sal-lum għaddej 34 sena, aħna kull xahar tajna dan is-servizz. Ix-xogħol tagħna jikkonsisti filli inwaħħlu l-labels fuq l-envelope bl-indirizzi fuq l-envelopes. Illestuhom biex malli tasal ir-rivista l-Ħajja f'Għawdex. Minn l-istamperija indaħluhom fl-envelopes u nagħlquhom. Imbagħad nagħmluhom pakketti ta' 50-50 biex ikun xogħol jaħfif għall-posta. Issa hawnhekk irrid ngħid li meta bdejna l-indirizzi konna nikbuhom bidejna. Imma b'dawn mezzi moderni li għandna llum. Ix-xogħol ħfief xi ftit għaliex il-labels jaslulna għandi bl-indirizzi lesti u aħna bħalma qed qabel kemm iwaħħluhom fuq l-envelopes. Aħna dan ix-xogħol nagħmluh bil-qalb għaliex nafu li qed nagħtu s-sem tagħna f'rivista li hi propju tagħna l-awċin. Se nagħmlu appell issa. Meta bdejna kellna ħafna abbonamenti, aħna li għandna tant kuntatt ma' din ir-rivista nixtiequ nagħmlu l-appell biex il-Ħajja f'Għawdex tidħol f'ħafna aktar familji.